11 il-raġel li sfaw vittma ta' abbuż sesswali minn żewġ qassisin f'Dar San Giuseppe tilfu l-appell għal kumpens minħabba d-danni morali li sofrew. Dan f'deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell il-ġimgħa mill-Prim Imħallef u żewġ imħallfin oħra. Fis-snin 80, 11 ir-raġel kienu vittma ta' abbuż sesswali minn żewġ qassisin li kienu qed jieħdu ħsiebhom. Dawn kienu Carmelo Pulis u Godwin Sherry li kienu mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Fl-2011 il-Qorti Kriminali sabet lil qassisin ħatja ta' abbuż sesswali u kundannathom 6 u 5 snin ħabs rispettivament. Il-vittmi bdew proċeduri l-qorti sabiex jingħataw kumpens minħabba d-danni li sofrew. F'April tal-2018 l-imħallef Market Kuti kien ċaħad it-talba l-kumpens għax il-każ ġie preskritt. Il-vittmi appellaw mid-deċiżjoni iżda l-Qorti tal-Appell li preżeduta mill-Prim Imħallef Joseph Azzoppardi u mill-imħallfin Tonio Mallija u Miriam Heyman ikkonfermat is-sentenza tal-qorti preċedenti u ċaħdet it-talba l-kumpens għax il-każ kien preskritt. F'kummenti ma' Times of Malta wieħed mill-vittmi Lawrence Grech qal li huma mhux se jaqtu qalbhom u se jevalwaw l-għażliet kollha, fosthom jieħdu l-każ quddiem il-Qorti Kostituzzjonali jew quddiem il-Qorti Ewropea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.